Mela, Inter xejn Real Madrid wieħed konna qegħdin ngħidu, logħba fejn fiha nistgħu ngħidu hekk ġiet fuq l-ordni tal-ġurnata l-isfortuna u l-monotonija. Ma kienitx logħba granché u fil-fatt ma tantx hemm ħanejdu nistgħu ngħidu fuqha biss naħseb li kienet logħba ta' draw. L-unika differenza hija li Real Madrid ħadu iċ-ċans li eventwalment ġie fl-aħħar u fil-fatt skurja wkoll eventwalment Eduardo Camavinga min-naħa l-oħra min-naħa l-oħra aħna ngħidu hekk. Stajna ħadna xi ċansijiet illi ġewna biss xi ħaġa li forsi rid nirrimarka kellna wisq short passing. Bla fit-tul ma kellniex, forsi konna ħadfet id-domanda. Jista' jkun li konna prudenti u bżajna mir-Real illum? Jista' jkun ukoll. Biss efimni. Stajna ħadna punt. M'hemmx iżjed xi tgħid qed naraw dak kumment Bring Real Madrid donek niftakarx dak il-klim. Iva dak il-klim niftakru Ruben, biss irridu ninsew li meta dak il-klim is-sena l-oħra kellna 3 game changers f'Conte, Hakimi u Lukaku. Din is-sena la mużika, anzi din is-sena ma nistgħux ngħidu hekk min-naħa tiegħek. Alright, forsi illum qiegħed titħaq imma ma ninsewx li Real Madrid ħadulek final li kienet tiegħek. U naħseb li b'daqshekk rispondejtek u rispondejt ukoll il dawk il-ħafna supporters ta' Juventus illum qegħdin jaraw biħġarhom dan il-video li minnhom ukoll insellmilhom. U wkoll ngħidilhom li il-kummenti li qed tgħaddu fil-forums tagħkom qed jaslu għandi wkoll, jiġifieri naf eżattament x'intom tajdu. Ħasset tistgħu fuq il-logħba ta' kontra il-Bologna li ħadd intlab nhar il-Sibt li ġej, issa għandna 3 logħbiet importanti fil-kampjonat, Bologna, Fiorentina u Atalanta li minnhom nistenna 7 punti. Biss qabel ma nagħlaq nerġa' murru fuq il-grupp tagħna taċ-Champions League. Rajtuhom ix-Sheriff? Armuhom. Illum rebħu kontra Shakhtar Donetsk u dan ifisser illi id-diskors tal-kwalifikazzjoni huwa miftuħ hekk niskludu Real Madrid bejn issa wkoll naħseb li x-Sheriff jistgħu jgħidu tagħhom. Speċjalment fil-logħbi ta' kontra l-Moldova l-kemm fil-fema tiegħi minn ebda tlaqliq ngħid illi il-kampjonat huwa l-prijorità. Għalissa naqaf hawnhekk, l-appuntament tiegħi magħkom huwa għada fi-9 tal-programm l-intervista fejn fih sejrin nitkellmu dwar il-Formula 1 u għemnuni hemm ħafna xi ngħidu fuq dawn l-aħħar 3 ġimgħat li kellna fuq Formula 1, mill-bija komplu nkidbu fuq il-paġna ta' YouTube, segwu l-paġna ta' Facebook għal aħbarijiet. Jekk jirnexxilna wkoll forsi ndaħlu r-riżultati tal-minus ta' sezzjoni ċe. Issa u mill-bqija minna ħatej ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief il-lejl it-tajjeb, ħudu ħsieb u niltaqgħu f'video oħra. Qabel ma nagħlaq ukoll ser ikun hemm il-karrellata tar-riżultati li kellna llum li inkludu rebħa ta' 3-2 miksuba minn Liverpool fuq Milan milli dak kienet xi logħba movimentata u riżultati oħra li inkludu rebħa kbira ta' Manchester City.